Unselmulkom għat-tielet. Għat-tielet? Għet nisma jisu doppju. Ej. Għat-tielet xandira tal-antivirus tad-Danusan. Nispera li tinsabu tajjeb, nispera li kulħadd qiegħed sigur id-dar aħna hekk qegħdin fil-kamra tas-sodda tad-Danusan u mal-ewwel nixtieq nirringrazzja lill-Enemed illi grazzi għall-Enemed maħna qegħdin nidħlu ġodjar tagħkom. Intkom kif intom? San? Aħna jiena tfixkilt naqra l-ħin apparti li ġrali diżastru qed infittex plumber jekk jista' jgħinni jagħmilli pjaċir. Irrakkunta xi ġralek San. Xej, qabad qattar is-sink u f'dak sitwazzjoni mhux iktar ħaġa sempliċi li ċemper ġrali. Jiena ġara l-diżastru wkoll qabel ma ġejt eżatt. Ukoll? Ija, li ġrali kien Sander illi taf illi inti. Sibtu li plumber diġà. Sabulek plumber, Le jiena kelli tinda minn dawk li taf kif toħroġ hekk. U kif daħħalta kollha telaq li il-gearbox, għaskun naf li għandha gearbox. Di, id-dawa. U ħarġet kollha, tgħidli ġara, ma ġara xi ħaġa. Kom jgħidek titlaqlek il-gearbox mhux sinjal. Ija, ma l-lejla dal-lejla apparentament ġej balla rieħ. U allura jisteqla l-faċċata kollha, issa naraw. Ċaċċata li fil-kastijak id-drajdox għalqet, ġifieri ma nafx kien ħajgħaddik fuq għad il-biċċa. Imma insomma, tajjeb il-ngħidu bħalma minna l-bieraħ illum ħajkollna suġġett jaħraq ferm, Sander. Il-ħadd mingħajr sports, jgħidu mingħajr futbol, innuqqas ta' sports min jaf kif qed jeffettwa lilkom id-dar. U hawnhekk aħna qed ngħidulkom biex tmorru qabel ma tinaqdu magħna biż-Zoom issa minn hawn niftiħor Sander ħajfehmkom, inħajjalkom biex tilbsu l-gear tal-futbol li tħobbulkom għatta parsi ħadd taraw logħba jew ħadd tilagħbu min jela. Min jaf kif inhu, kollu boċċu tal-kaml issa xi ilu ma jintużaw ftit. Naħseb ilu 3 ġimgħat issa. Mela, jekk tridu tibatulna xi kummenti, xi video li forsi għamiltu jinnaf fuq it-TikTok jew x'imkien u tridu tibatulna info@danusan.com jew inkella tistgħu tibatulna fuq il-WhatsApp number tagħna sempliċi ħafna biex tiftakru 99797979. Dak huwa il-WhatsApp. Batulna kemm tifirħu għax iktar ma jkollna kontenut minna ħatokom aħna iktar nieħdu pjaċir. Taf li kont nilab int futbol? Ejja ma bej. Jiena kont nilab ma' St. Patrick. Għalhekk qatt ma rkupraw qatt ma rebħu xejn. Kiesaħ, jew kiesaħ. Mela, sinjuri, inħajjarkom biex tiħtlu fuq Zoom minn deħel fuq Zoom issa. Mela, ħanfehmkom fej qed taraw il-programm hemm link qafsu lila u awtomatikament tiħtlu fis-sistema biex tkunu tistgħu tiċċettjaw live bil-video magħna tajjeb. Issa, importanti ħafna jekk deħlin itfu is-sound tal-stream għax inkella jkollkom konflitt ta' interess kbir. Eżatt, u tibda nistema' Għana naraw min diġà qiegħed magħna llum. Ħallu! Hemm l-plamel Dilin Spitieri. Dilin! Salvani Dilin! Kif intkom ħbieb? Ara, isma, hemm xi ħadd minnkom iħobb il-futbol, jollu jdej, min iħobb il-futbol jollu jdej. Isma, miskom. Naw, marru il-bsu l-ger, marru il-bsu l-ger. Idfu l-kamera sa' kem tilbsu l-ger. Il-bsu l-ger tal-futbol u għal-ġewejje, warra. Specialment Daniel Bartolo. Marridix naraw, minni ġbajt nara Karwin, ġifir ma nishtiqx nara Karwin, il-bes il-ger. Provide insibjotiċin ma ma sibx. Ara Rita Magri bil-flok tal-Milan diġa. Marlu minna xieli. Proset. Rajta san hemm Rita Magri bil-flok tal-Milan. Isma, kemm intom muġuwajn illi l-futbol waqaf, kemm intom muġuwajn minn wan sa ten? Tejt, immur bid-den. Xej. Mal-min? Ten. Isma, ħantukom ċans, morru il-bsu, u għagġu ejjew, tajjeb? Jena għandi l-gwarta robba bil-kwarantina. Mela, kemm jisabija bil-konfuzjoni. Ara, United. Liverpool. Daw sventurati għax jista' jkun li dal-lik. Jisfaxxalhom fix-xej ukoll. Andrea. Iktar ta' kunu għat inkellmuk. Aqtawlhom. Ġennewna. Mela, ukoll, fakrukom ukoll illi apparti aħna fuq il-paġna ta' Noli qed ikun hemm ukoll kuljum programm immirat tal-familja kollha u qed filgħodu bħala breakfast show fid-9:30 u mbagħad f'xi l-4 ta' wara ikun hemm programm ieħor li huwa il-biskuttin u mbagħad ta' mat-teta. Il-mistiedna tal-lum, Sura Ġews. U tinsewx oqogħdu ġewwa. Żgur. Oqogħdu
id-dar. Tista' titgħallimha. Ma nafx hekk hux bdi, oqogħdu id-dar. Għax taf x'inhi inti dejjem tara l-videos. Ma tiġi bil-kontra. Oqogħdu id-dar. Id-dar, Il-mistiedna tal-lum, ibda. John Busuttil, futbol, ma jistax ma jkollokx lilu. U laħan nitkellmu fuq futbol tajjeb li jkollna futbol. Rowen Muscat! Ejsa, min jaf, bl-squeezer għaddejjin in-nies ma bħalissa x'da jaraw ħellu ħafna, ma nafx. Dejja. Imma insomma. Fer, issu inti ma bix-xar, san. U tala il-programm ħabiba kbira tagħna Raquel Galdes illi sfortunatament miskina anka kellha tħassar it-tieġ. Ma x'għandax taqsam mal-futbol ma nafx. M'għandix taqsam m'għandha wkoll għax tagħha frustrat li waqaflu tagħha jżomm mal-Milan kif ħadaraw iktar tard. U frustrat ħafna li waqaf il-futbol fil-fatt taqas jiżżewweġ marit, ġifieri. Satara. X'nagħmlu b'Dublin News? Laqna. Sinjuri, l-Antivirus News. Nsalmulkom, sinjuri, u dawn huma Għajt il-verita, dejjem taqtara. Dejjem imma qatt ma xtaqt naqra ħbarijiet fis-sodda, Dawn huma l-Antivirus News. Wara l-bieraħ il-ħabib tagħna Pierre, jekk tiftakru minn kien magħna l-bieraħ, il-ħabib tagħna Pierre għamel dik il-maskla improvvizzata jew inġenjata minnu nifsu. Illum propju il-gvern għalinna sabiex nagħmlu 3D printers, u li jagħmlu printjaw bit-3D printing, jagħmlu maskri bħal dawn, Sander. Biex kemm jista' jkun ikonna minnhom, mhux hekk? Issa jiena ma nafx. Imma jiena qed nara x-xabaħ kbir bħal ta' Pierre, nuru l-maskra ta' Pierre. Pierre il-bira ħareġ biha qabel ma ħareġ biha l-gvern, tajjeb? Mhux da Pierre. Lieħor. Dali għalina l-gvern u dali ħareġ Pierre, tajjeb? Issa jiena naħseb li l-gvern għandu b'xi mod jirringrazzja lil Pierre. Għax jixxiebħu. Jixxiebħu għax naħseb ħalli dejjem minn għandu, ifhimni. U l-aħħar. Tiegħu irħas ngħidlek. U l-aħħar. Kull ma trid folder u bini u l-aħħar Pierre li ħal krettu tiegħu mar tajjeb suraġu. Pierre Carden. Mela, sinjuri, ħanut fl-Indja naħseb di smajtuha jismu Corona u fil-fatt dal-ħanut kulħadd sejjer qudiemu biex jieħu r-ritratti miegħu ara kemm aħna nies klieb sewwa, flok biex jieħdlu jixtru min għandu qed imorru hemmhekk u jieħdu ritratt mal-faċċata u jitilqu. Issa mbagħad jiena taf kif nintilef. U bdejt niggoogle jawat min jaf jeżistux ħwienet għal-membri parlamentari. Tajlix li sibt? Sibt wieħed ta' Jason Azzoppardi. Issa x'inhu? Araħ, barber shop. Bek dejjem imqaxxar u pulit fej baqalu xar, dejjem. Imbagħad sibt ieħor ta' Glenn Bedingfield. Ara naqra xar. Glenn Pie Shop. Ifhem li tifhem għaliex ta' Glenn Bedingfield. Imma l-iktar ħaġa li xxukjatni dan, ixxukjatni, u jekk hu veru skandaluża sew. Skandlu. Tajjeb. Lesti Jason Robert, ara tawx ma minn fetaħ ħanut. Ma l-Stewart. Illi bħalissa. Nispera ma jagħmlux bħal-isparijiet għax fil-każ. Delija m'għandux ħanu, delija. Sibtlu wieħed ukoll. U naqam dam ta' miskin għandu bżonn l-erba' minn nies għax. Għandu bżonn ftit donazzjonijiet. Imma insomma. Issa, Sura Ġus, jiena skoprejt li anke inti kellek il-ħanut. Ejja, araħ daqsxejn. Sander. Ejja, veru. Zrata nisu. Anke inti kellek ħanut, supermarket, Daniels, fallilu ma kien. Mbagħad reġar pilija, ma żomma għalli għadik. Kemm int kiesa, Sander. Kulħadd tajjeb illi ngħidu illi li ma nafx kif jiġbor illi skużani, Sura Ġus għax tfixkil. Qed nindowna. Barra minn Malta, f'Ċipru, dik ma stax tiġini. Ċipru, l-anzjani sabbu sistema inġenjuża ħafna, anke jiena kont qed ninkwita kif ħadd tagħmilha ommi, imma di tista' tuża kif joħorġu l-klieb sa. Kif? Xelew! Komda, Għanda kollox, ta' fejn sejn il-kelb jgħad sigur, ma nafx daqsek għax jgħad nofsi triq forsi mhux qed jgħaddu daqsek karozzi. Il-problema li għandha l-biċċa ta' xogħol, illi meta l-kelb jagħmel is-souvenir. Sewa. Id-drone ħajjiġbru? Le.
Le. Għalhekk kulħadd qed jgħid li wara li tgħaddi l-korona id-dinja ħad tkun post tal-ħara tal-clips go. Vera. Mela, sinjuri uffiċjali wkoll it-tfal mhumiex se jerġgħu lura l-iskola. U l-iktar ħaġa ma sabiħa jien niftakarni meta kont żgħir kont noħlomha dil-biċċa xogħol. Illi eżempju nagħlaq għajnejja u minn Form 1 niġi Form 2. U ma nkunx ħaqqas bissa mill-tleżamiet. Ħapiġrilkom! Intom vera nies fortunati! Għaliex bi sawa jgħidu mill-ħażin oroċ it-tajjeb. Vera jiena niftakarni ngħid dis-sena nixtieq tgħaddi malaj. Dis-sena għaddiet malaj. Forsi ċ-ċirkustanzi ma humiex l-isbaħ forsi ċ-ċirkustanzi. U da jerġa' jpoġġina l-ewwel fl-Ewropa x'aħna l-uniku pajjiż issa fid-dinja sinjur li ma nistudjawx u ngħaddu għas-sena li jmiss erġajna qegħdin fuq quddiem. U aħna illum ħanamlu surprise żgħira lil waħda minn dawn it-tfal tal-iskola illi sfortunatament qiegħda maqfula d-dar. U ma tafx. Allura ħanamlu kuntatt ħanitlu mal-mami tagħha li jenna nikkomplottaw jiena u naqra mhux ħażin biex nawgurawla happy birthday. Ħanaraw x'inhu ma jagħmlu, ħanaqbdu mal-mami tagħha. Hello. Hello. Riqda. Hello. Tara t-television. Tara television, mela, ħudna ħdejja bil-mod. Ħankantawla. Fakkarkom jkun żew tagħmlu surprise xi ħadd tibatunnu. Happy birthday to you! Bħallum ħarġeti! Bħallum ħarġeti! Bħallum! Għajdilna x'jismek? X'ismek? Għajdilhom. Ember! Bħallum ħarġeti! Ember! Yes! Nispera li ħadd is-sorpriża iktar misbuħija tal-kant tagħna x'vera ma nafux, Kif inti? Kemm għalaqt? 22? Kemm għalaqt? 7. Tider ta' 22. Laqgħu għall-birthday għamilt naqra lipstick tal-birthday. Ġifieri minn 7 lem tista' x'inhi? Il-mami għamletu li. Mela preparatek il-mami. Isma, xtrawlek rigal tal-birthday. Ftit. Xaġa ma til-convenience. Isma, kif kien bħala birthday xorta kien hello? X'għamiltu? Qsamtu cake? U inti xtaqt mullura l-iskola jew le? Tixtieq tmur l-iskola. Veru, ddejjaqt id-dar. Tibda. Le, tixtieq ma tmur l-iskola. Isma, min jaf forsi hemm sħabek tajjeb qed jaraw. Selli għalihom. Selli għalihom li huma l-ħbieb kbar tiegħek tal-iskola. Tal-iskola semmihom. Semmihom il-ħbieb tiegħek. Eliza. Emma. Kate. Jade. U Emma Tuppardi u Emma Hamsworth. Minna nsellmulhom kollha. Kollha tajjeb sabiħa. Happy birthday bewsa kbira. Isma, jekk trid tal-birthday, nistgħu ntwa xi ħaġa aħna. Xi ħadd jgħid voucher. Le, koħana mill-flok. Jew tal-fażi jew ta' vini. Saqsi għal tal-fażi jew ta' vini, x'tixtieq? Ta' fażi jew ta' vini, għażew wieħed minnhom. Fażi. Tal-fażi. Issa nibgħatu lek wieħed tajjeb. Ikun żgħir imma. Extra large. Le, extra small. Ciao. Isma, sa naħna ta' kull jum qed ngħidulkom biex tieħdu semma ħankunu qegħdin nirrebħukom 20 euro voucher grazzi għal nemet fi fuel tajjeb u bħalissa bżonn. Kull ma ġġib huwa tajjeb. Li tridu tagħmlu huwa li tieħdu ritratt b'daw l-items illi nkunu għażilna aħna. Illum għandna banana u nkwatru. Ġifieri inti tieħu selfie b'banana u nkwatru. L-iktar selfie li jkun oriġinali. Jew ritratt ukoll flok selfie. Ritratt jew. Għax il-banana kapaċi poġġi f'pożizzjoni li ma tistax tieħu selfie. Ara, l-importanti li jkun hemm xi ħadd ta' vera mhux isibu ritratt minn fuq l-internet jew hekk. Banana u nkwatru. Mela jien naraw tal-bieraħ, daw huma r-ritratti l-bieraħ l-oġġetti x'kienu. Fakkarni għall-oġġ. Tuffiħa war loġġ. Tuffiħa war loġġ. Aħna x'irnexxilkom tagħmlu. Din hija kemm ħelwa di dik hija il-mara tiegħi. Oriġinali u għadha ma tistax tifhem
illi aħna tal-familja ma nistgħux nirbħu. Tajjeb. ħanara. U mbagħad għandna xi ħadd ieħor, da vera tajjeb, jekk nistgħu naraw naqra close. Vera tajjeb. Vera ġobni, għax għalhekk qed lek eżempju da jridu joħduhom ma jistax jieħduhom. Għot attent ħabba l-korona. Eżatt. Għax għandu minn fej titħol l-OS. Bata da biex ħallu. Tina ieħor, ejja, kemm inkunu rajnat li. Dan li ma fehmx li jrid ikun hemm uman. Ma le, san, tajba. L-ewwel mhux misruq irid. Ma nafx kif irnexxielu jieħdu, nafx ara kemm lob. Ħanara li jmiss hemm xi ieħor. Għandna iktar. Dawn ma stajniex nifhmuh mill-ewwel, imma għax l-umbrella ma nistax nifhem. Il-misfel, ara naqra isfel kemm interessanti għandek diċarloġi tajjeb ħafna. Ħadmulu qiegħda. U finalment imma ir-rebbieħ le, da mhux rebbieħ, da perikolus ħafna, rajtu x'għamel dak mur waħda lura. Dak poġġa, jekk nistgħu narawh mill-viċin. Il-baby ma nafx kif irnexxielu jpoġġih u t-tuffiħa qiegħda fuq rasu. Għandna wis jien hekk minn sejn. Taħseb anka xabla għandu ġol tuffiħa. Anka sikkina vera. U finalment mbagħad għandna ir-rebbieħa li jisimha Marija Xiberras, il-biraħ għadna magħhom. Ara xi ġmiel ta' ritratt, artistiku ħafna. Artistiku. Ekku. Tajjeb, għandek 20 euro voucher. Verament, infakrukom illum kol ma tagħmlu li tieħdu ritratt oriġinali bħal m'għamlu l-bira u tibatuna fuq il-WhatsApp. Irid ikun hemm inkwatru, banana u intom jew l-kelb jew t-tifel jew l-ħadd minnkom, jew l-mara, jew iktar minn persuna. Millum jistgħu il-klieb. Ejjew, mill-klieb l-annimali l-ewwel li ma tkunx misru. X'taħseb san? Mela, tlaqna? Għana rada xej in-nies libsu l-flokkijiet tagħhom titkellmux kollha f'daqqa, importanti, ejja. Andrew, narawhom wieħed. Mela, xeż għadu ma fehmx il-logħba, xeż. Morru nitkellmu naqgħu ma' Andrea. Andrea x'dak muġuħ peress li mal-Liverpool. Kif inti, Andrea? Andrea. Isma', vera li jgħidulkom il-lik? Naf. X'qed jgħidu fuq tal-Liverpool? X'inhi? Jgħidu ħed kompla fl-ulju. Naħseb dratt għallu. Fejhom kulħadd l-Ingilterra biex ma neħduhx. Intkom naqas venturati tal-Liverpool għajt il-verità. Biex ngħidlek oħra Malta mal-Furjan, din l-ewwel. Ħalina tieni. Jien kieku minnek nibda it-timijiet, isma' minni. Jiena naħseb inti mnejjek, Andre. Water polo jew rugby għan segwi. Ekku, eżatt. Isma' jien nitkellmu la' Erik qed jorganizza x'rajtu jitfa' xalla u jagħmel. Erik, come in. Kif għadhom kollha sew? All right. Inti għandek asfur għandek? Le, nisimgħu viġinejni. Ma nafx daħal xaw ġew ma nafx. Naħseb il-mistiedna li jmiss għandu asfur. Naħseb hemm xi ħadd iva. Ma min iżomm għax mhux qed naqra jien eżatt. Aħna qed neħdu pjaċir li waqaf il-lig għax mal-United. Ja klieb. Mela, jalla. Hemm sieken, hemm sieken. Inti x'tixtieq bħalek? Jibqa' sejjer hu. Jibqa' sejjer jibqa' Liverpool. Ħaqhom. Mhux hekk. Għaw xatt iżomm ma' xi tim Taljan li qiegħed magħna mhux tim Taljan? Mal-Inter jew mal-Milan. Semma raħ il-Penza għaddiħlaw. Penza! Għana ġitna tajba. Penz, inti. Konna ġħalħdu ħelli. Le, konna id-nata maqlura. X'tixtieq inti? Għalek, tajna l-ura. Kont tafu x'inhu ġej. Il-pressjoni għamlebbina x-xilbqija hemm konna. Isma' kien hemm waħda bil-flok. Arressjoni għajna minn qabel il-waqt aħna. Kien hemm waħda bil-flok tal-Milan. Ma nafx hekk kif narawha. Tal-Milan! Rita, qabbadna ma' Rita. Raġel daw miskin, għax maħħom iżom. U inti żomm mar-raġel. Imma min jirbaħ. Brava. Imma tu gost taraħ il-futbol jew idejqek? Le, ma narax. Ma tarax, ħalli li l-waħdu, x'toqgħod tagħmel waqt li qed jara l-futbol? X'ma nagħmilx. Iġifieri għalik barka minn Alla l-futbol.
Mux jekku, babysitter, Babysitter tar-raġel. ħanara Benji minna uftitiħor u kol iktar tar se nkunu għedin namlu l-kompetizzjoni miegħu. Dak ma minn. Ta' minn u l-gerber, sorry, Narakom żgħar ta' għalek. Tal-Bayern. Tal-Bayern. Il-Bayern qed jagħtu parti mill-paga tagħhom lill-istaff ta' Mensan. Ekku. Għana nixtiequ namluha imma paga għanna s-saġ daċċar. Clive! Hello, Clive! Trid naqsam il-lom ma ġaħat jekk irid. Sanem Clive, eħan kelmu Clive. Clive. Dak qiegħed right jew freeza. Ma nafx. Clive. Le mhux jiċċaqlaq. Mhux jiċċaqlaq, mela. Alright, Dylan ma nafx jekkux libes xi ħaġa qed jitatta żgur, ġifieri ma nafx x'inhu libes. Dylan, Jien ma ngħidlu xejn dak kapaċi jsalva li ħajti. Dylan inta rwien jgħid. Le, minni xarwi, libes il-pijama. Xez! Ejt ma minn iż-żomm. Kaxxa ġej. Mal United, narak mal-bestu, xaxat nara l-Andrea u miskin. U Ma jħottux iktar ħażin. Daniel, intom, x'għandkom fil-familja, ma minn iż-żommu? Ma minn iż-żommu, jiena xej. Ma xej. Naħseb laqas jiena. Futbol xej. Bla ħeġġa bħala familja. Mela, inti ma laqtekx lilek li mawx futbol u xek, ma laqtekx. Le, laqas xej. Ħan kelmu naqra l-Clive, kien hemm Clive imma għadu connecting Clive reġel. Le, frizzati għad, għandu problemi kbar bl-internet. U anke Eleni, sa, jina najt kemet berra Eleni, imma le, mwahla. Mela, narawkom hawn ftit ieħor. Mela, sinjuri, nafti tiħor u koll ħan naqdu ma personalità kbira fej tidħol futbol. Erġajna minn għawdex, san. Minn għawdex. Nintroduċuħ? Mela, jekk. Sinjuri u sinjuri għalikom, John Busuttil il-Buzo! Ħanaraw qabaċċa x'għajjien, Emmu, u tal-ħasfur kien. Tal-ħasfur. Għajjien taf kemili. U taqtaw li tparlaw fil-vojt. John! X'għamlet lek il-korona lilek? Xej ta' fedni għawġew? Xietni, kelma waħda. Nispeħ marret torqod dik. Kemm għandek? Inti kemm għandek? Qed nara ħafna film? Ewa dal-ostrin ħasfur, tista' taqbdu titfaġġem kien wara lissa. U leħla sfur, ħalliek. Isek il-kukku ma jfrem bl-asfur. Għand il-kukku għajje. Fuq id-iblat. Isma, John, għax inti għandek 65, u xek? Ma għaluqin, ġewa. Fekk il-kukku rajtu. Ejja, fetħu, ekk għalmenu joqodna għakwit. Stefa. Stefan jismu? Le, step up. Step up. Għaxu l-asfur bl-Inglisi kelmu, Hija kis. Bus, weekend minar futbol. Xinu, huwa weekend bla bajt bil-Malti. Mux hekk, kont leżidu, ħanejdu kifini. Meta tkun iż-żomma l-Inter bħali. Kemm nifmek fuq. Qasqat il-qalb. Qed tifhimni u tgħid ma titlifx. Kważi ġitna tajba, kif għal Andrej. Ma tirfus issa, jiri mux ħażin. Nara minn dak il-lati. Tifhimni, ma nimmissjaħ il-futbol, ma xorta, qed naqra iżjed film, qed insajjar. Ibraħam il-pudina tal-ewwel darba f'ħajti. Fimni ma nsibx tajlek ta' Ma ngħidlekx l-ewwel pudina ta' ħajtek jien. Għamilt ħafna pudini f'ħajti, ma il-pudina li tikolha. U kif ġiet? Tajba. Is-sinjorina kif inhi? Jen. Kif inti? Hello. All right. Jekk ma tidirx mixija, taf kemm saret tindaħ. Almenu tidher xi ħaġa sabiħa. Eżatt. Sissa kontu rejna l-asfur biss, ġifieri mhux li tant. Isma' ma. Il-piġama ta' tieri t-tifla di. Għara. Morning vibes only. Għaxin fil-ħodu l-bob. Ejja, almenu. Bus, kompli. Bħala l-leaks. Sarana bħalissa. Ejju ċomba, ma nafx ta' fuq xie ċomba. Ejj, ċomba. Ma feħ xej talla. U madaru. Isma, il-leaks, taħseb l-għandhom jispiċċawhom imma jew jiqfu fej qegħdin, taħseb li jifir li ġriek. Jina l-Ingilterra ma raħsina, u koll.
tuħ il-qalbu telf. Jien ma soċista fil-futbol, jew gost naqaraw dejjem. Anka jien, bħalek. Inter Arsenal dejjem. Però ħanejdu kifini, jiena ngħid li kollha m'għandhomx jintrebħu minħabba l-fatt li kollha setgħu jintilfu barra l-Liverpool. Jien il-Liverpool inħoss li tant għandhom vantaġġ li jmisshom itulhom. Għax ħadd ma kien se jilħaqhom jgħidu xejdu ħadd. Ma l-oħrajn xorta kif setgħu jintilfu. Tippeżem tal-Italja Juventus mal-Lazio, mhux mal-Inter, ma mal-Lazio setgħu. Għala dak ma ntihulhom, dak jaġġeb daħ mill-bidu. U hekk l-Inter naġgħu noħolmu li għandna ċans. U Malta, Bus, u Malta. Malta jaħraq, wkoll, Malta jaħraq. Malta kif hekk mill-isbaħ liks naħseb dis-senaj, ma tax fejn qiegħed. Però sfortunati l-Furjana li forsi l-ikbar ċans wara 100 sena li jieħdu lik. Imma vera sfortunati, vera sfortunati. Jiena għandi. Jiena kont qed nara nsegħbih minn barra jiena, kont qed nara fuq it-television, imma naħseb li Furjana kellhom ċans kbir. Jiena kieku l-effessa jiena għandu mill-Furjana u inqas mill-Belt. Għandek mill-Furjana. Ejja, le għandi fil-familja. Imma fraħ semmejtek il-Furjana. X'inhu? Issek fraħ semmejtek il-Furjana. Għaliex? Forsi għax għazzabbar. Le, għax il-kunjatu tiegħu Furjanis. Għax tant nitħassaraw li qatt ma rajthom jieħdu lik. X'inarhom jieħdu lik darba f'ħajjithom il-daw. Fimni, forsi anke l-kunjatu jkun ferħan. Ejja, le għandu bżonn. Jif jiktiblek xi ħaġa iżjed. Bus, qabel ma nagħlqu, għamlilna kummentarju tal-Furjana li kienu ħajjirbħu lik għatta parsi u mbagħad tilfuh mhux tilfuh ma ħaduh xorta. Għamilunna ja Bus. Mela, il-Furjana ferħanin kuntenti li fl-aħħar dak il-lig ġej ilu jirsisti Djone Borċ minna ħareċ għal-Parlament Ewropew biex forsi jaħrab minni tal-Furjana ma telax se joħroġ għall-elezzjoni, pero jidelli ftit wis siġġijiet għal-nazzjonalisti għal diffiċli jitla fija. Ullik! Għana kull minn ħareċ telax, sa? Ullik! Dak il-reżenja, imma Djone baqa ma telax. Imma insomma, u jgħid tista forsi nieħu l-lik fl-aħħar jiena s-segretarju noħduh il-lik il-beldew ġejjin minn wara, raġgħu marru fuq quddiem Furjana, però f'daqqa waħda il-kuruna li jkun hemm fuq il-jum tal-belt. Ġiet korona. Ġiet korona. Il-korona tal-jum tal-belt. Dak ma tux korona Eżatt. U Djone baqa jsaffar raġa. Bufżu, aħna inselmu lilek u l-awċin kollha għax inti għawdex qiegħed u x'hekk. Le, Malta. Malta, hija torrajt, Malta. Għax ġabu minn barra. Ġabuh. Patriawh. U nawgurawlek Bus illi m'għaddumx ħafna iktar ġewwa x'tgħaddi tal-65. Il-moment, ġazom nara xadin, li tikellimkom għaw. Ciao, Kuku! Ciao, Kuku! Ciao, kids, Ciao, my ciao. friend. Kem, jafu? Jaf. Mux il-lasfur il-bużu. Infakrukom jekk għandkom xi kontenut ibatuna fuq 99797979 għajdu nisbin għamlu watch parties, xerjaw il-links u insomma għajdu kemm tifilħu nisbina. Fil-fatt jena ħana l-okkazjon, ħana nsellem naqa nis li għedin jarawna, Kristin Kawki Cole, Joe Xkembri, Dirġun, Marija Carbonaro, Margaret Grek, il-kunjata, xinsem dik waħda mill-għetti August, l-lik. Spiċċa kif spiċċa. Għaxi mal-belt u raġel mal-Furjana. Ekku, irċivejna video interessanti ħafna, anzi għannorijulkom, un-bat nitkelmu maħħa xini tamel. Din hija inizjattiva pjuttost ħelwa li qed tagħmel fuq il-paġna tagħha ta' Facebook, naraw daqsxejn.
Cynthia. Hello. Hello. Kif int? Mux ħażin, grazzi. Ara vera, meta tinqafel fid-dar tibda toħroġ b'kollox sewwa, b'kollox tibda ħieġa. Kif ġitek din l-idea f'moħħok? Mela, jien naħdem fis-skola primarja nagħlem l-art, il-Pembro, u l-ħamis li avżaw li mhux ħatifakar l-iskola u serjal u anki il-ġims u hekk, qed jixħalqot nagħmel id-dar. U nifvinta xi ħaġa. U kellek iċċiċċu d-dar imma. Sorry? Din semakkara ħafna. Kellek iċċiċċu diġà jew Piċu. Piċu, insomma, piċu. Il-ħamis meta qalu li se talaq l-iskola, mort xrajt id-drab. Ħittu int ukoll. Kien iva mela. U mbagħad kamel il-videos. Sewwa, isma' min irid isibhom għax vera ħelwina speċjalment għat-tfal u hekk biex jarawhom. Biex isibuk, fejn iridu jsibuk? Fuq Facebook għamilt page jisimha Ċiċu l-Artist. Qed sewwa. Ġifieri tfittxuha fuq Facebook. Għamilt links għal-videos fuq YouTube. U qed titfal ġifieri għandek YouTube channel ukoll. Iva, ma YouTube channel jismu Ċinzali, mhux Ċiċu l-Artist. Għaxġa kien qabel u għan uploadja fuq l-istess account. Mela l-aħjar jihtlu fuq il-paġna Facebook, eżatt, u mbagħad jaraw il-videos minn hemmhekk. Grazzi u proset sewwa hekk għandna bżonn naqra nies li komplu jferħu lil dawk kollha speċjalment it-tfal għax nimmaġina l-frustrazzjoni ta' tfal li jikbar minn tagħna l-kbar biex ovvjament ferħuhom. Grazzi, ciao Cynthia! Bye! Bye, ciao! Mela, sinjuri wasanna r-rokna spiritwali f'dan il-programm fej għal darboħra għanna il-gwida tagħna, l-gwida pastorali tagħna, sinjuri, ħatlif Father Gordon ta' taslima. Inselmilkom ħuti. Jiena Father Gordon il-kappillan laburez gwida spirituali tal-Antivirus ta' Danusan u infakkarkom xi qed nagħmel qed niġbor it-talb il-karba tagħkom li intom imsakrin ġoddar illi qed tagħtu talb speċjali għal dawn iż-żmenijiet speċjali u jiena qed inwassalhom bis-saħħa li għandi. Fakkarkom xi ħaġa żgħira jekk tkunu tistgħu ittuni wara napprezza ħafna. Dejjem jiġbordek. Però ejja nibdew. Nisellimlek Sander ukoll. Rajt kif aħna. Kif inti Chris Sander? Qatt. Ħanibdew bit-talba ta' Silvana Becks li qalet li tixtieq titlob għal dawk in-nisa li ma jistgħux jaraw television li jridu għax ikkapparralhom it-television ir-raġel u tfal. Għalhekk nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tista' tgħid il-sħab. Ejja bil-ħaq. Għax iktar ma tkun kbira, iktar nieħu pjaċir. Tista' tdaħħal il-ta' Zoom jekk ikollok ċans għandu xi jkun irida. Komplu bit-talb, Chris Sander. Sewa. Simon De Bono jitlob għal dawk li weħlu ċitazzjoni għax kisru l-liġi tal-kwarantina. Dawk ħaqqhom. Ma nitolbu għal-jom għax jisa ħajkollhom iħallsuha. Għalhekk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Taqtani jew tajtu jien. Ħuti. Nitolbu. Ħuti. Komplu. Chris Sander. Għandek kodju kbir għal daw, Jekk ma daw jekk Mint imdejja għax int interest sura Joes. Joseph Borch jitlob għal-bandisti kollha li spiċċaw bla part-time. Ngħidu flimkien nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħadd mu jitlob, x'esni fimax għalilna, ma bqija. U l-aħħar talba li għandna likom illum ġej mill-qalb imweġġa ta' Kert Paċ għal daw kollha li spiċċalhom it-toilet paper. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aqtalhom aqtalhom. Jiena minn hawnhekk nitlobkom biex titolbu u tibatu t-talb tagħkom fuq in-numru 99797979. Saħħit, u mis-sissa nitkellmu daqsxejn ma' Rowen Muscat. Illi ħanċemplu minna tiħor Rowen huwa futboller tal-belt tal-min ma jarax futbol. Du mux ħaterġi titla. Li jgħidu hello. Xejn dik. Hello. Hello. Row. Tista' toff in-nofs għax qed naraw nofs u nofs. Le, James. Hello. Dan ma jafx li għedin. Rowen. Rowen!
Rowen! Rowen! Mux jati kas. ċassat bil-beraq, san, ċassat. Mela, issa niprofaw nkellmu Rowen, x'taħseb, san? Importanti dan huwa belti, ġifieri web minn dawk li beda jgħid illi ħajjeħdu l-lik, ġifieri importanti illi nagħmlu. Xin. Qed tarana, qed tiddowna Ejja mela, na nofsija nippruvaw nkellmuk. Kif int? X'intaw ġosta da diġà. Nek, kwarantina ħiedi. Aħna qed nagħmlu Kmieni. imma aħna qed nagħmlu quarantine flimkien. Qed tifhem? Ġifieri qed tagħmlu ġurnata sħiħa ġosta. Eżatt, imma Pratikament, għandi xatka hekk. da mhux sodot taċċajt li għandna taħara. Raġiex jagħmlu da. Jizlu. Ta' ġismek żgur. Jżommu lek it-training. Niżel, naffa tal-isptar, eżatt. Rowen, kif int l-ewwel nies? Kif qed tarani eżatt tara li sitt sigħat fl-istess pożizzjoni bil-qiegħda jien allum. Mare, lek qed tgħaddiha ġifieri. Le, ma filo, illi taf xed jiġri li biset tuqum ħafna tard. Xi 11 nofs. Fil-11 u nofs, isma'. Għax ma jkollokx tagħmelu. Kif qed tħossok inti? Kif qed tħossok futboler bla futbol? Le, għala, Jaw, il-rimos ma tal-AC. Li għamel wieħed jagħmel li. Le. Għax li għabdet taħdem wieħeda. Gidmu. Vera, za. Ejja, żbidara, Isma' ħanwiex, bekk joħroġ jitkellem li. Le, weġibna. Kif qed tħossok? Le, fem, jiena lija personali bħalissa. Mux l-istess, ta' xin peress li ma naħdimx futbol biss. Fil-għodu nqum, ovvijament qed nqum aktar tard bħalissa, xed ndum aktar bil-lejl u aktar television u peress ma jkollokx tagħmel, ma jkollokx xalxiex tqum kmieni. Issa matul ġurnata qabel kont inqum, ġim fil-għodu xid-disa, mbagħad ġurnata d-dar, mbagħad filgħaxija training sewwa. U issa. Bħalissa xorta qiegħed nitrejnja, ma flok qed nitrejnja nimur training man nies u hekk, fim eżempju nqum fil-11 nieħu breakfast u hekk, mbagħad immur bir-rota, mmur 14 km hawnhekk il-mellieħa stess, mbagħad niġi. Il-mellieħa, żomm għadha x'inġri mor bir-rota. Il-mellieħa imma għax dahem tmur bir-rota u mbagħad hemm tmur bir-rota l-mellieħa. Le. U l-mellieħa stess. Il-mellieħa kollha tlajja u żul imma. Appuntu dik iċ-challenge. Il-ħanina, Ma damur nagħmel mur fit-triq bypass. Tara għalfejn għandu l-ġisem li għandu u jien m'għandi xejn. Għaxin għamel mur bir-rota. Fejta x'ġisem għandi jiena. M'għandix idea kif naf x'ġisem għandek. U għagġiri għal-istek. Jgħamxi darban fistamar u ekku għaraftekx. U għaxi fimni, kun ilek malu għawġo u bad tibda kif. Jiddelitta bħalissa, jiddelitta. Isma, bħalissa xed tagħmel eżempju, xed tagħmel bħalissa? Bħalissa taratna karti, għandi jerba li għodu għawnek sessu mux għet noħorġu. Jgħodu fiċin ġifiri 10 metri, 10 metri, għax għanna għawnek. Fis-sajf għanna fil-leġġatura nġu għawnek sewa. Issa, flok noħġ ġewwa id-dar, intfajna ġewwa il-mellieħa, sta ġewwa hawnhekk il-mellieħa nista' noħroġ bil-parapett u xorta jkun hawn veduta l-xorta nista' nagħmel affarijiet, xorta nista' mmur bir-rota u xorta fid-diżabilità sew, allura ma jkunx hawn nies xejn. Intom qed tagħmlu quarantine flimkien. 40 flimkien tiġi eżatt, blokka hawnhekk kollha bokawsis u qegħdin flimkien. Ħu paċenzja bija għax inti għandek ħafna fens u aħna nixtiequ nżidu naqri iktar tajjeb. Abba, x'isma' dik li għandek miegħek hemm? X'isma'? Għandi ħafna, għandi waħda Sara u hekk. Sara! Elephant, għandi Janet u għandi l-James. Bea tofra le donne. Sara! Sara! Aw, l-isbaħ waħda li hemm James, Semmejna James. Sara! Fiona sta James. Sara, mur ġibna romblu ta' toilet paper jekk ankom, mur ġibu. Roll toilet paper. Mur ġib. Mur għana li se nagħmlu, mur. Għatuf kemm edha komda jina. Mur malajra, u għet jitkellem, u ma jistax imur, ejja. Ħanamlu toilet paper challenge. Ħanamlu toilet paper challenge, ejja. Sewa, xinu da toilet paper challenge? Appuntu, għalli ħanġibu jilek. Mela, għara, inti li ħatamel u għek, ħataqbad dal-romblu ta' toilet paper u ħat iprofa tiġġagilja bieħ. Ġej. Umbat, ħat qassam il-toilet paper lejn il-kamera. Ħalli mbagħad eventwalment aħna neditjawh u niġu li isna qed nilabu miegħek. Ma tistgħu nqasmu lilek? Eżatt, bravo. Iżda s-sena ra jekk tiġġagilja imma. Min, li aħna dizastru. Xut jgħaddi ġagilja. Ismajna ndaħaq il-nis nafs, mux nara futbol. Għajt il-xaħat.
Tistaw żommulu daqsxejn il-mobile ħalli narawh għall-opera. Itfaħu naqa fit-triq. Għara naqa xet namlulu l-dat tifel ta' ġibulna naqra mux wiċċu, vera ħelu, imma Steċċans, ħaj koordina. ċaralu, talaq il-connection. Bizbal. Dejja. Irrid iżommulek xaħat. Iżommulek. Ora, badna kapis. Da sabiħ tal-live, Ejja, tlaqna. Dak xinu. Tlaqna. Tlaqna. Ejja. Custom lake. Eżatt. Imma ġagil jatnejn, ta' ma naqċajt. Ora xtaħira, għaxħana biex intallaw il-likes qed nagħmlu, mhux għax. Ejja. Take two. Qassam lejna qassam. U għara naqal outfit, dressing up bil-hoodie u tal-armi. Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5. Orraj bizzejiet, issa minn hemm inkomplu għadda. Ħaj prova. Il-ħanejna, il-bazwa, waqatlu l-bazwa. Xej, out of training jgħad, Out of training. Orraj! Tajjeb. Kif inu, issa minn hemm ħalli fidejna mbagħad noħdu aħna. Rowen l-aħħar mistoqsija x'tixtieq li jiġri millik. Le, nixtieq li nkomplu ħalli nidduh. Enti perswas, m'għandekx ċans il-Furjan eżempju. Le, ma se naqra. Jekk ma tkunx perswas inti stess bl-abilità tiegħek u li Aqtawlu! Ciao! Nisaw James. Dan, tini naqqa remote tiegħek. Għax problemi gravi għandi hawn. Is-sodda tagħmel li trid. Isma' titnajlek x'nagħmlu. Titnin taqaw ma' player kbir. Di tiegħek. Tijajti. Għan taqaw ma' player kbir. Sakemm nissortjaw il-problema tas sodda ta' Sander. Jgħet inħoss li babsu għiri, pimpjaw għiri dis-sodda. Vini! Għajja da ġejax, kasħu saqajja u nistenniħ. Vini, kif jent? Sandro Mikallef, kif inti? Le, Daniel jena ta' Danusan. Daniel, għarajt, naf li Daniel ma sibta ma għax. Ma inti tifhem fil-futbol, kif għattan program ta' futbol? Le, ma nifhimx fil-futbol. Allora ma satta me program tal-futbol, titkum bħal il-futbol tenxu, jena nilabu wkoll. Għandek raġun, u inti labu? Għattaraw il-gowler ta' Albertown Football Club. Għandkom tim ta' Albertown? Mejn, aħna għanna tim. Għana kolħat jibza minna ħekan ta' nilabu. U fejn titrenjaw? Għawnek, fit-triq, tittot attenta ta' kultant għaddilek xi trak, imma dem nitrenjaw. Kux kif iġena din? ċenu? Kif iġena din? 7. Ċajta, il-long division. Għat ma smajt bija di. Di kom bħad divisions l-oħra, ma pers nindumu ktar biex nilabu. Il-long division tiġi. U tajbin jew? Mejn, aħna tajbin, għanna taf xie players għanna. Eżempju għan semmilek, għanna n-Niġerjan Bamba tafu. Bamba, għat ma smajt bieħ. Mejn, Bamba, tantu tajl, meta jiskun jgħaj taf xiejdu, Bamba l-ulek. U bat għanna u Franċiż ġibni issa. Tajjeb jew? Ma nafx, ma jarabx, da ġor xogħlu, jismu Jordi, u nibdajdu Jordi. U għanna tajbin. U ġibna jħon issa, mill-Eġittu, itfu jismu. Tgħidlix li kun jommu ġewwa? Mela tafu, hekk jismu, għax dejjem jitfaw ġewwa l-ballu naqs kemmu tajjeb. U inti l-gowler? Men, jena mela l-gowler jen tajjeb, tajjeb. Kemm lajt goals da season? Skonti, ma rajċ wieħed diħel jen, sawa qas wieħed ma daħalli, ma skont il-referi daħlu li xi 6 kuljum. Mukkiku ma rajtu, ma ħasibni ma għanġ da. Muxek, gowler bħalek. Muxek. U għandek xi laqam meta tilab inti. Kif ninżel il-ground kollu jibda sejjer, bombi. Bombi għax bomba fil-ground? Le, ekko qed naħseb, imma ma skoprejt għaliex jgħidu li għal-bib tal-bombi għax il-blala jgħidu l-imbejs ħajja. Veru jew? Missom jestħu, daw ma jafux li eżempju jena, is-season liħor, skujaj ta' 10 goals u gowler? Il-ħanina, kif irnexxielek? 10 goals out of goal.
Jena wahda biss, mara maħjar minni biss. Waħda mara? Mala. Il-mara tiegħi għax kapaċi tleħħaq ma ġiex tiblala f'daqqa. All right. Għatti paqpaq, ma t-tnimax. Ej, ma' Sinjuri. Perikolus. Ġajna tlaqna, Xej, il-sodda qed tagħmilli skerzi kbar illum. Jiena naħseb. Jiena qed inħoss li xi ħadd pimpjani, jew inkella qed nilbes xi kontrols ma nafx. Ma għandek xeħda, biex nżommu l-metru distanza. Imma maħna għanna l-Ben, hemmija. Ben, għammuma, kaċċomba. Ben, kif inti? Għajdlu, all-right, mux ħazin. Għajd li sabieħ. ħaniħu opportunità, ħanaqlek naqab l-Inglis, ħanejt hello to my good friend James, he's online. Hello, Hi, James. There he is. Dak ta' Samsung tal-bira li ma stajtux tal. Hi, James, how are you? Mute yaw, il-James, give us a second. Gerard, naħseb. James, how are you? All right. Yes, where are you? In Germany. Germany. All right, quarantine together, Exactly. Even us, hey. Għajdlu. All right. Isma, mux ħarreb €20 voucher, jena? Min? Il-James. Le, ma tilabx miegħu, Le, mux ħarreb. Mela, ben, najdinna xa tkun qed tagħmel, spjegalna inti. Mela, bħalma minna l-bira ħankun qed indoq diska, u ovvjament persuna li ħatażlu intom fejn iqaf jiena trid tkompli. Illum ħana provaw nagħmlu għatik iktar diffiċli l-bira, ovvjament issa naraw il-persuna tkunx taf diska diska moderna, popolari, pero flok ħanamel il-korus ħanamel il-vers illum. San, ħatażel int? Nażel jemma ħajlab, jena aqqas nista ma nażlux. Il-min? Il-xezzu. Xez. Dak kantant prim, għandek. Xez, naħseb li huwa bwis professional fil-verità mal-bqija, ma insomma. Ben, ħantuk l-opportunità li d-doq għal kantant ċelebri Xez. Dak faqa kull mem fl-X Factor Xez, faqa kull mem. Bdejna Ben, fidejk, tlaqna. Is it the best place to find love? So the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and we talk slow. You come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance now. My head top, let a line in the jukebox, and then you start. Then I'm singing like you. Girl, I like the way you look, baby. X'taħseb? Hemm xaħat li jafa jolli jdejk. Tajjeb Ben, żowada xi ma nafx il-klip tad-diska laqqasu. L-ewwel kelma tajba kienet il-mambat. Ħaj kompli ċomba. Ċomba, jen provaw Prova. Ejja, tieħ Ben. You know I want your love. Your heart was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Oh, kompli Ben. Wishing good I connected to, although my heart is falling too, 'cause I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new, 'cause I'm in love with your body. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. 'Cause I'm in love with your body. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. 'Cause I'm in love with your body. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. 'Cause I'm in love with your body. Discovering something brand new. Something like Bravo lil-Ben Darmanin, grazzi ħafna. Proset, bravo, vera. Bejtin u iċ-ċomba inti rbaħt €20, grazzi għall-enemet fi fuel, tajjeb? Mux għajjar Xez, inti tliftom minn ħalqek €20, minn ħalqek. Di prova imma smani, għalmenu dak xieħin nejdlek jirbaħu. Jirbaħu. B'astinka. Xez, mux dejjem ħatkun int? Sa' kem jirbaħu, daqsek. Mela, narawkom iktar tard, ħankun. Grazzi, Ben. Grazzi, proset, Ben. Mela, jina għadni bil-problema. Mela, naqraw daqxej messagġi dan.
Fidi. Tellajnilkom post illum fuq il-paġna tagħna ta' Danusan rigward il-futbol kif qed jaffettwa lin-nies. Mela, ħanaqra lek eżempju Macron għalina ħaniġġennu Randy Balzan semmut bla futbol mhux bil-korona għalinna. U mbagħad Mattias Branker għal jien barra x-xogħol direttant kbir tal-futbol. Kull ma min jaf li marid fuq il-futbol. Idea tajba li jien għamiltu jistgħu jagħmlu dawk li jħobbu l-futbol li għandhom xi tip ta' konsol jew computer u li tixel FIFA tażel żewġ timijiet, tażel li tħobb li ma tilab bħadd u tintefa' tarhom. All right. Tottara fair enough. Għadek li ħaġa fakkjata li għad smajti, imma tajba, vera. Bil-kam ma jċisma naħseb dawga jirfħu u koll. Imma zomma. Nishtiq najt in-nies biex jidħlu fuq il-paġna Noli, N-O-L-I, fejn propju qed jitlaq dan il-live video u għafsu like u share kemm tifilħu. X'taħseb ħabib? U jien minn hawn nixtieq nirringrazzja wkoll ir-Red Orange illi ħadu l-inizjattiva f'dal momenti illi l-pajjiż għaddej minnhom propjament joħorġu out of their way u jitellaw propjament channel mimli entertainment. Mela, fil-control room tagħna Andrew zammejt u hemmhekk hemm Rodney nsellmulhom ukoll. Hello Rodney. Hello. Daw jaħdmu ħafna minn wara kwinti u Andrew l għandu l-birthday ukoll. Mhux Andrew, Lajdin. Lajdin. Sorry, mela jiena ħadd ħażin. Mara. Lajdin għandu l-birthday. Happy birthday, Lajdin. Sorry, Lajdin ma kontx naf sibtu Andrew. Happy birthday! Happy birthday! ċelebra jumejlu. Mussenajt iktar imma. Inċanaruħu. Jider isbaħ mill-li fil-verità jider bħalissa. Grazzi Rodney, grazzi Andrew, grazzi Lajdin u kol ta' kemm qed taħdmu, grazzi lil-kru lil-Alexia, insomma lil kulħadd. Mela, issa ta' xiridu nċemplu lil-Raquel, jħan naqra xi żewġ messaġġi oħra hawnhekk, mela Dejjem Merċieqa mingħajr futbol, żewġi Mark Merċieqa, daqshekk ser ikollu tferfir f'qalbu. Kull den iħodu bġiġ. Għas-saħħa għatajja. Jafu nsalvaw iktar nies. Ekku. Chris Samut qed jagħmel id-dnubiet bla futbol. Issa ħafna drabi meta jaraw il-futbol jibdaw jitkellmu ħażin, ġifieri qed jonqos id-dnubiet. Eżatt. Raquel Galdes! Aw, ġibiel! Kif jien? Ħanaraw x'inti libsa. Pijama. Dejjem aħjar mill-li kont libsa l-Eurovision. Għaddiet li ma moħħim mol-bdiem ma ċettaw li. Isma, inti waħda minn dawk li inti u l-partner tijak, il-BF tijak, Kristjan, kelkom iċċaqel u t-tieċ, kif ħadtu għad id-deċizjoni? Prova mel il-mobile minn dut. Aħjar, ma jdurx. Ma jdurx xej, ma btamel, ħalliħ. Inti. Tani prova. ħalli ħat isturdina. Għajdin narax ġara għalek. Għara, jiena għal-bidu għet mux ħajkoll inċaqal u zgur u għamilna mħatra zjejra, Kristjan kien ċert li mqara sente oħra ħajkoll nċaqalu. Sente oħra? Ma xeħi. Għara l-kelb. Għankom il-kelb fuq wara, għaddej. Isma. Għet jagħmel pipi. Għet jixrob. Alright. Għaxu jixrob fej jagħmel pipi l-istess. U taf xjajdu. Mux tippoz, insomma mux ħanajda. Kristjan marid bil-futbol inti, għajt il-verita. Ra, għajdinna ġġieli ma milx Kristjan għax kien hemm logħba futbol, eżempju. Jekk hemm logħba futbol, insija. Jekk ikollna tieċ, mistiedna tieċ, u jkun hemm logħba futbol, jaħsibha ma marrux it-tieċ. Ma kien ikun hemm il-Milan biss ta' mhux hekk. Issa isma' ra, ġifieri Kristjan anka safar li tiħassar minħabba logħba, ħassarna safar ħabba logħba. U issa Milan Inter, rebħu f'għajnihom. Rebħu jew tilfu. L-ewwel waħda le. Issa. Tileraw tempot da. Isma' għax ħajoqtonni da. Bis-sodda tiraw li jisla. Inti tiċċalalu wakanda. Jiena naħseb xi kelb minn hemm ġew. Isma', kif qed tmur il-ħajja tagħkom mingħajr Kristjan jara l-futbol? Tajjeb ħafna jiena. Għaliex? U għax tanqas nistgħu naraw television mhux dejjem aħdar, nistgħu naraw xi ħaġa oħra. Aħdar? Għax bil-ground tal-futbol ta' kif jirraġunaw. Television aħdar. Qed naraw is-series flimkien.
m'għandix kondizzjonijiet, is-sibt flaxija mis-sitta qudiem television, nistgħu nagħmlu affarijiet. Krid, tkellem ukoll, tkellem ħalli jixtieħdu. Kemm għandek dwejja minn 1 sa 10? Għaddi ngħid 10, għandi 10. Kif tixtieq li jispiċċa l-Iktaljan? Jitħassar jerġa' jibda? Le, s-sena d-dieħ, s-sena. Mux se tagħmel xi differenza kbira billi jtellaw jieħu. Issa komplu s-sena d-dieħla li. Iktar għall-azzjom si, kienu. Ikomplu jerġa' jibda mill-bidu. Le, jibda mill-bidu. Mhux hekk, mhux hekk. Għed imutu ħafna li, zut kompli l-futbol l-Italja. Vera, fil-vereta. Isma, Kristjan, aħna nawgurawlkom għadda tal-ġdida tat-tieċ? Meta? Settembru. Għanna u kol kompetizjoni t-rebħu ġiġ biljetti biex tiġu għat-tieċ ta' Raquel. Bħalma kien għamel Ben Kamil. Le, mux Ben Kamil. Peter Busuttil. Peter Busuttil. Sewa, għax imsiken edin ma' fussin ġvirek il-rigal, provaw irdoppjaw xal dawk li ġejjin. Għana minna ħatana, tant għanna kullħat meċċar Settembru, il-ħantu l-ek by installments. Le, aħna t-nofru li tant għanna t-ġijiet li kienu fissa kollu meċċew ma' Settembru, jek tit-nġu namlu l-ek barter, xow bxej. Għattiet, mux tajba? Raquel, inselmu, grazzi tal-li kontu ma' nawgurati. Signori, għana wasanna fl-axħar, propjament bizna u koll, Eżatt, nishtiqu l-rekazzjaw l-sponsors tana. Grazzi l-element tal-li jgħu nkunu ġodjar ta'kom. Grazzi ħafna l-element, grazzi l-Metres Collection. Ma nafx kawx xi wieħed minn tal-Metres Collection. ċert li mux ċort tal-Metres Collection li għattabel il-sodda. Nafx naf. Pimpjawin il-lum. Grazzi u koll il-JB Stores tal-li għarredawn l-asset. Grazzi kbir għarredawn l-asset. Sistema ħazina ħafna. Zejnolna. Grazzi li Top Socks li jituna kalzett interessanti ħafna. Bħalma dejjem ngħidilkom baqgħna rokna hemm fejn poġġu xi sponsori ħorġi fi jekk tidu tgħinuna aħna lan tagħna nibqgħu għaddejjin kemm nifilħu bih dan il-proġett biex nibqgħu nżommulkom kompanija. Grazzi u niltaqgħu għada fl-istess ħin fid-disa. Ciao! Yo, ejja law, ħalli namlu l-kwarantin.